Il-ħaddiema tat-Toli se jerġgħu jibdew jaħdmu 5 ijiem fil-ġimgħa, dan wara li l-miżuri mħabbra mill-Gvern bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika kienu ta' għajnuna għal din il-kumpanija. Dan ħabbru l-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Silvio Xkembri waqt żjara li jagħmel fil-bini tal-kumpanija Toli Products. Il-Ministru Xkembri spjega kif il-miżuri ta' riġenerazzjoni ekonomika offrew l-għajnuna meħtieġa lin-negozji Maltin f'dan iż-żmien tal-pandemija. Stqar kif bħal ħafna kumpaniji, il-ħaddiema tal-kumpanija Toli kellhom jibdew jaħdmu biss 4 ijiem fil-ġimgħa, madankollu issa ser jerġgħu jibdew jaħdmu 5 darbiet fil-ġimgħa. Dan permezz tal-miżuri bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, b'mod speċjali l-iskema tal-ħlas tal-pagi li minna l-kumpanija ibbenefikat minn aktar minn 185,000 euro. Illum stajna naraw kif grazzi għal-ħidma li għamilna mal-Union, mal-Gvern u kif koll it-Toli u Malta Enterprise, stajna naraw kif issa l-ħaddiema minn 4 ijiem fil-ġimgħa jerġgħu jirritornaw għal 5 ijiem fil-ġimgħa u allura sa bil-mod nerġgħu nippruvaw nirritornaw kemm jista' jkun malajr għan-normalità. Il-Ministru Xkembri spjega wkoll kif il-Gvern flimkien mal-Kamra tal-Kummerċ ser ikun qed iħabbar miżura li sertejn lin-negozji Maltin sabiex jirriġeneraw il-pjanijiet tan-negozju tagħhom sabiex l-ekonomija ta' pajjiżna tkun waħda iżjed reżiljenti. U għafakkar ukoll kif il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika għandu fih l-akbar investiment infrastrutturali industrijali fl-istorja ta' pajjiżna b'allokazzjoni ta' madwar 450 miljun euro. Iċ-ċermen u kap eżekuttiv tal-kumpanija Toli Products Andy Gattisi spjega kif kien bis-saħħa tal-miżuri ta' għajnuna mill-Gvern u l-kooperazzjoni tal-ħaddiema tagħhom li ma ntilfux impjiegi tul il-pandemija. Government support, the COVID wage supplement has definitely helped us as well as other initiatives from the government to see what we could do to protect people. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kert Farrugia stqar li f'pajjiżna anke f'dan iż-żmien bosta kumpaniji tal-manifattura qed jippjanaw li jkomplu jkabbru l-operat tagħhom f'pajjiżna anke f'dan iż-żmien li l-pandemija laqtet id-dinja.